Ports Malta dejja biss tħarriġ u studju dwar kif il-privat jista' jkun involut fil-proġetti ta' manutenzjoni tat-toroq. Star dan il-Prim Ministru Joseph Muscat meta mistoqsi dwar x'jkun ifisser biha meta jitkellem dwar is-sħubija tas-settur privat f'dan il-qasam. Huwa eskluda kategorikament li hemm xi pjanijiet biex fil-futur is-sewwieqa jkollhom iħallsu xi miżata biex isuqu minn ċerti toroq għaliex il-Gvern irid soluzzjonijiet oħra. Il-konċett ta' tolls huwa totalment esklus minnu. Ġifieri hija xi ħaġa li maħniex qegħdin nikkonsidraw. Imma modelli li jsiru f'pajjiżi oħra, speċjalment iktar milli dwar bini dwar maintenance tat-toroq illi qegħdin nikkonsidrawhom. Il-ħadd il-Prim Ministru ddikjara b'mod ċar li għall-Gvern l-infrastruttura se tkun il-prijorità li jmiss. Dan wara l-proġetti l-kbar fl-oqsma tas-saħħa u l-enerġija. It-tnejn filgħodu l-Prim Ministru kien mistoqsi wkoll dwar ir-referenza li jagħmel għall pożizzjoni tiegħu fir-referendum tal-kaċċa għal ħadd. Dan waqt il-laqgħa politika fil-Qala Għawdex. Joseph Muscat qal li hu reġa' saħaq li se jivvota favur il-kaċċa għaliex irid li kulħadd ikun jaf fejn qiegħed miegħu.